Laqa oħra tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi xed Antoine Gallia, Chief Financial Officer tal-Ene Malta sa minn April tal-2009. Huwa kien wieħed mill-persuni li kien inkarigat sabiex jgħaddi l-informazzjoni lill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali. Fl-introduzzjoni tiegħu Antoine Gallia qal li Chief Financial Officer ta' qablu kien Pippo Pandolfino. U għastqar li fl-ewwel laqgħa li attenda tal-Fuel Procurement Committee kienu qalulu li l-irwol tiegħu kien li jieħu noti madankollu għas-saħa li ma ħassx li kellu l-kompetenza biex jagħmel dan. U għalhekk kien talab sabiex ikun hemm xi ħadd jgħinu. U għas-saħa li ma kienx jaf x'isir fi snin preċedenti għaliex in-noti ta' qabel kienu msakrin u ma kellux aċċess għalihom. Antoine Gallia qal li wara ftit ta' żmien fil-kariga huwa kien propona li jibda jkun hemm l-użu ta' sistema ta' hedging differenti minn waħda li kienet tintuża qabel. U fil-fatt saħa illi minn dak iż-żmien sal-lum kienu frankati miljuni ta' euro. Mistoqsi mill-membru parlamentari Luciano Busuttil, Gallia wieġeb illi permezz ta' dawn il-metodi ġodda ta' hedging u l-flus illi kienu frankati setgħu kienu riflessi f'dak li ħallsu l-konsumaturi. Minkejja dan tul is-snin imsemmija, il-familji kienu qegħdin iħallsu l-ogħla kontijiet. Gallia xedt li dak iż-żmien li daħal kien hemm sitwazzjoni finanzjarja diffiċli ħafna. U spjega kif dak iż-żmien lanqas statistika ma kienet toħroġ bin-nuqqas ta' ħaddiema illi kien hemm. Iċ-ċermen tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi Jason Azzopardi staqsa lil Antoine Gallia dwar x'jaħseb fuq il-hedging. Dan fid-dawl li kien hemm deċiżjoni tal-eks Ministru Ostingat li kienet intbatet permezz ta' email fl-2009 sabiex il-prezz li bih jinxtara żejt ma jaqbiss ċertu prezz. U għawieġeb li l-hedging kien jgħin biex ikun evitat tibdil fil-prezz. Iżda meta kien mistoqsi mis-segretarju parlamentarju Bonnici speċifikament dwar id-deċiżjoni politika li kien ħa Ostingat, Antoine Gallia qal li din waslet għal telf ta' 4 miljun euro. Mistoqsi minn Bonnici dwar ir-relazzjoni tiegħu ma' Karli Camilleri u jekk qatt akkumpanja lil Camilleri f'xi ikliet, huwa qal li ġieli attenda xi ikliet iżda mhux ħafna u George Farrugia rari kien ikun preżenti. U għastqar li George Farrugia qatt ma kellmu soċjalment u żied jgħid li l-fatti li George Farrugia jirrappreżenta żewġ kumpaniji, is-sitwazzjoni kienet waħda stramba.